Cirki l-kara għatu passaġġ faċli għal mill-aħħar 16 tal-Elizabeth FA Trophy b'rebħa darba bxejf fuq it-tim ta' Challenge League Gura United f'partita tat-tielet round. Kienet partita b'istwarja waħda bil-Karkarisi minn Sport Zejjed jiddettaw u jisfruttaw iċ-ċansijiet li ġewhom bil-goalkeeper Giuliani Archibald fid-dabut bejn il-lasti tagħhom rari ikun impenjat. Bil-Kirkara fil-vantaġġ fi 12 minuta meta Luke Montebello konkluda ġewwa minn taħt il-lasti fazzjoni wibdija minn corner ta' Girre. 5 minuti wara Jefferson Macedo profitta minn loose ball f'tar fil-kaxxa u spara fis-saqaf tax-xifta biex għamilhom tnejn xi. It-tielet gowl wasal fis-26 minuta minn daqqa ta' ras ta' Kiljin Bevis mill-cross ta' Kerzan. 4 minuti mill-ftuħ ta' tieni taqsima wasal ir-raba' gowl daqqa ta' ras oħra did-darba ta' Federico Falcone mill-corner ta' Macedo. Minn hemm il-qudiem bil-Kirkara baqgħu jikkontrollaw bla diffikultà biex minkejja 5 sostituzzjonijiet kullaħa li skorb għamam bidil sat-tisfira finali. Fir-raba' round issa bil-Kirkara jiffaċċjaw lit-tim ieħor tal-Premier Mosta. Referi tal-partita Andrea Xriha, riżultat finali bil-Kirkara 4 f'Gura United 5.